Il-qorti ċaħdet il-ħelsin mill-arrest lil James Magri li jinsab akkużat li qatel diversi ċikonji fl-aħħar jiem. Magri, li hu residenti ħaddingli, tressaq quddiem il-qorti b'arrest tard wara nofsinhar tul il-jum ta' tnejn. Wara li tul l-aħħar jiem ġie akkużat li qatel xi ċikonji li tul l-aħħar ġranet deru diversi drabi jittajru minn fuq pajjiżna. Magri der quddiem il-qorti wara ħidma intensiva tal-Pulizija tal-ALE taħt it-tmexxija tal-Ispettur Sheldon li waslet għall-arrest tiegħu ftit sigħat biss wara li nstabet waħda mit-tjur li allegatament spara fuqha. Viżibilment bla emozzjoni, Magri der quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Audrey D'Amicoli li biss flokku xorts l-istess ħwejjeġ li kien bihom fil-ħin tal-arrest. Fisem Magri, id-difiża mmexxija mill-avukat Edward Gatt talbet għal-ħarsien mill-arrest. Talba li ġiet argumentata mill-prosekuzzjoni li saħqet li jkun għaqli l-akkużat jibqa' jinżamm arrestat biex ma tkunx influenzata xi xhieda pajżana li għadha trid tidher quddiem il-qorti. B'reazzjoni għal dan, id-difiża argumentat li mhux denju li Magri jibqa' arrestat għaliex minkejja li ħadd ma jista' jmer il-fatt li dak li għamel għandu jkun ikkundannat. Mhux aċċettabbli li titnaqqar il-libertà tiegħu f'każ fejn il-massimu tas-sentenza finali ikun li wieħed ma jipprattikax id-delizzju tiegħu u ma tinkludix sentenza ta' ħabs skont il-liġi. Wara li semed dan, il-Maġistrat D'Amicoli ċaħdet it-talba tad-difiża b'Magri joħroġ mill-qorti skortat mill-pulizija. Intant, f'tweet li għamel is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri, żvela kif il-bqija taċ-ċikonji li għadhom ħajjin jinsabu għawdex u l-Pulizija u ċin ingħataw istruzzjonijiet biex jassuhom mill-qrib.